Ġenituri ta' tfal li jsofru minn kundizzjonijiet partikolari fosthom l-awtiżmu esprimew id-diżappunt tagħhom li ġew injorati fil-budget tas-sena d-dieħla. Fost dawn il-ġenituri ta' tifel bl-awtiżmu bl-isem ta' Diego u l-ġenituri tiegħu kienu bdew paġna fuq Facebook bl-isem ta' I am Diego biex jaqsmu man-nies l-esperjenzi li għaddejjin minnhom. Fuq il-medja soċjali waqt li esprimew diżappunt u qalu li huwa ħasra li tfal b'diżabilità ntesew, spjegaw kif sessjoni ta' terapija tiswa madwar 30 euro b'xi każi fejn it-tfal ikollhom bżonn aktar minn waħda f'ġimgħa. Apparti minn hekk ta' min wieħed jinnota li ħafna mill-ġenituri jkollhom jażlu minn minnhom jaħdem biex il-ġenitur ieħor jakkumpanja lit-tifel jew tifla għal kura. Jekk le uħud jispiċċaw jieħdu l-unpaid leave għax dan ma jservihomx minħabba li f'każi bħal dawn family friendly measures huma nieqsa. Għal dan kollu l-gvern joffri 25 euro li lanqas biss ikopru sessjoni waħda ta' terapija bil-budget għas-sena d-dieħla li ma jagħmel l-ebda referenza għal dan, aħseb wara kemm joffri xi żieda. Uħud mill-ġenituri semmew ċifri li jilħqu anke l-200 euro fil-ġimgħa fi spejjeż. Ġenjorat ukoll il-bżonn ta' investiment dejjem akbar fl-intervent kmieni biex dawn il-kundizzjonijiet jiġu indirizzati minn età żgħira. Dan minkejja li l-ġenituri kemm ta' Diego kif ukoll oħrajn ilhom xhur għaddejjin b'kampanja biex jiddaħħlu servizzi jew inċentivi ġodda. Hemm ukoll sfidi oħra bħat-terapija l-impedimenti relatati mad-diskors li hija offruta mill-gvern biss darba fix-xahar. Fil-fatt, ġenituri stqarrew li f'xi każi jkollhom jagħmlu żewġ xogħlijiet biex ikunu jistgħu jħallsu kważi 7 sigħat terapija fil-ġimgħa.